Hemm bżonn ta' titjib fil-konnettività bejn l-Ewropa u l-Asja sabiex insaħħu r-relazzjonijiet ekonomiċi u l-iżvilupp sostenibbli bejn ir-reġjuni. Saħan dan il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt li kien qiegħed jindirizza l-11 edizzjoni tas-summit bejn il-pajjiżi tal-Ewropa u l-Asja f'Ulaanbaatar fil-Mongolja. Il-Prim Ministru Malti qal li ż-żewġ reġjuni qed jikbru fl-importanza tagħhom u allura hemm bżonn li jkun hemm iktar promozzjoni favur policies li juru kooperazzjoni ikbar biex id-dialogu u r-relazzjonijiet politiċi jkomplu jitjiebu. Qal li l-opportunitajiet bejn l-Ewropa u l-Asja m'għandhomx limitu, minn opportunitajiet ta' kummerċ għal investiment, enerġija, informazzjoni, inizjattivi sostenibbli u effiċjenti f'dak li għandu x'jaqsam ma' sistemi ta' trasport fl-ajru u marittimu bejn iż-żewġ reġjuni. Fil-Mongolja l-Prim Ministru Joseph Muscat kellu diversi laqgħat bilaterali, fosthom mal-President tal-Federazzjoni Svizzera Johann Schneider-Ammann. Waqt il-laqgħa ġie diskuss il-każ tal-Iżvizzera li qiegħda tiddiskuti mal-istituzzjonijiet Ewropej dwar il-moviment ħieles bejn l-Iżvizzera u l-Unjoni Ewropea fid-dawl tar-referendum li sar 3 snin ilu. U dak kollu li jista' jiġi deċiż fil-każ tal-Iżvizzera aktar xi jkollu effett fuq in-negozjati mar-Renju Unit. U hekk ħadd tidħol il-Presidenza Maltija fejn irridu naraw jekk tinstab soluzzjoni. Intant il-President tal-Iżvizzera li se jżur Malta iktar tard din is-sena qal li jixtieq ikompli dawn id-diskussjonijiet ma' Malta fl-isfond li 3 snin żmien mir-referendum Svizzeru jalaq fi żmien il-Presidenza Maltija tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea. F'laqgħa bilaterali oħra bejn il-Prim Ministru Joseph Muscat u l-Prim Ministru tal-Vjetnam ġiet diskussa l-possibilità li Malta u l-Vjetnam jaslu fi ftehim biex koppji Maltin ikun jistgħu jaddottaw tfal minn dan il-pajjiż. Ġie diskuss ukoll kif se jikber iktar il-kummerċ bejn iż-żewġ pajjiżi anke permezz tal-ftehmiet kummerċjali. Fit-tmiem il-laqgħa l-Ministru tal-Affarijiet Barranin George Vella li qed jakkompanja l-Prim Ministru Joseph Muscat fil-Mongolja iffirma ftehim mal-Vjetnam biex tiġi evitata t-taxxa doppja bejn iż-żewġ pajjiżi. Min barra dan il-Ministru George Vella kellu laqgħa bilaterali mal-Ministru għall-Affarijiet Barranin tal-Pakistan fejn pajjiżna u l-Pakistan iffirmaw ftehim dwar is-servizzi tal-ajru u ftehim dwar viżi u passaporti.